Filwaqt li ftaħar li qed jaħdem għar riġenerazzjoni soċjali tal-Kottonera, l-Gvern ta' Joseph Muscat qed jippermetti lill-iżviluppaturi Ġordaniżi jaħtfu l-aħħar spazji pubbliċi fil-Kottonera. Waqt konferenza dwar riġenerazzjoni soċjali fil-Kottonera fil-Forti Sant'Angelo, il-Prim Ministru tkellem dwar l-importanza li nżammu l-ispazji miftuħa. Iżda mistoqsi dwar l-ispazji li se jieħu l-grupp Sadin, Muscat wieġeb li qed ifittex kompromess mal-Ġordaniżi u bħal donnu qed jinjora l-appelli qawwija tar residenti tal-isla. Kien nemmen li hemm lok għal kompromess mal-AUM jitkellimt ukoll f'dan ir-rigward li hemm lok ta' kompromess ta' kif jimxu mod li jisimgħu iktar il-lokalità u nemmen li dak il-kompromess qiegħed within reach u jista' jintlaħaq. Dawn l-aħħar ġimgħat il-komunità Senglejana protestat dwar it-teħid ta' dawn l-ispazji pubbliċi. Fost dawk li tkellmu kontra dan il-proġett kien hemm ukoll id-deputat Laburista Glenn Bedingfield li iżda ma tkellem xejn dwar dan waqt din il-konferenza. Waqt l-istess konferenza Joseph Muscat qal li l-uniku proġett li sar fil-Kottonera fi żmien gvernijiet nazzjonalisti kien bankina. Meta kulħadd jaf li amministrazzjonijiet nazzjonalisti wettqu lista twila ta' proġetti kbar, fosthom il-Baċir numru 1, id-Dar tal-Anzjani f'Bormla, il-Ġnien ta' Bormla, ir-restawr tal-fortifikazzjonijiet u x-Xatt tal-Birgu fost ħafna oħrajn.